Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Waqt riċeviment annwali li l-Partit Laburista jorganizza għal mezzi tal-medja u l-korpi kostitwiti fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela qal li s-sena l-ġdida se tikkonsisti f'ħafna proġetti ġodda u se tkun waħda mill-aktar snin impenjattivi. Dr. Abela stqar li l-prinċipju fiċ-ċentru tal-ħidma se jibqa' dejjem iċ-ċittadin u l-Partit Laburista fil-Gvern se jibqa' jħares l-interess nazzjonali. Il-Prim Ministru stqar li kull deċiżjoni li tittieħed fil-politika trid tkun imdawra mal-aspettattivi tan-nies filwaqt li dialogu jibqa' dejjem kruċjali. Tenna li l-konsultazzjoni hi parti minn pjan wiesa' biex intejbu l-għajxin ta' ċittadini fejn ikun hemm proċess bi pjan għal kull settur tal-ħajja. L-effetti tiftakar ukoll kemm jekk huma tajbin kif ukoll inqas tajbin dejjem se jkunu qegħdin jimpattaw lill-poplu tagħna. U għalhekk li se nibqgħu nfittxu li nibnu l-politika tagħna fuq id-dialogu u l-kuntatt magħkom imsieħba soċjali illi tirrappreżentaw interessi differenti fis-soċjetà tagħna u nemmen dwar il-kruċjalità tad-dialogu. Il-Prim Ministru rikonoxxa l-ħidma tal-korpi kostitwiti u l-membri tal-medja sem attiv u rwol kruċjali tagħhom biex il-Partit Laburista fil-Gvern jibqa' jibni l-politika fuq id-dialogu u kull deċiżjoni tkun imdawra madwar l-aspettattivi tan-nies.